B'investiment ta' 150.000 euro pajizna se jkompli jitħaddar permezz ta' ġnien vertikali fi' zona industrijali ta' Kordin. Pajjiżna għaddej bi madwar 9 miljon euro fejn għatant ġdida permezz per mezz ta' ġonna vertikali li tlet industrijali, zoni industriali dawk tal mosta tal-Marsa u s ta' Kordin. Dan tħabar waqt zjara fuq il-post mill ministru għall-Ambjent Aron Farrugia u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Fuq il-ħajt ta' fabrika f'din zona ġew imħawla madwar 10.050 pjanta li se jkunu jagħmlu jamlu ħafna ġit għal-madwar. Il-perit responsabli mill-installazzjoni ta' dan il-ġnin vertikali spiega li kif dan il-ħajt sa' qed jitħares u fil-fat emma lokati 7500 euro oħra għal manutenzjoni ta' dan il-ħajt għal 5 snin li ġejjin. A partieka ħna konna nis minn min nistana regolari darba fil ġima jispezzjonaw il-ħajt, jispezzjonaw l-irrigation edha kolla miexja tajba li kem xipjanti għandhom zon iktar fertilizer jew trimming e, u ja proċess e, long term li manutenzjoni regolari bħalma kull kol minn kullu ġardina jieta mantnija. Il-Ministru Farunġa spiega għal ġna il-ġnin vertikali se jkun ta' beneficju għal din iż-żona urbana. Waħedġeċ l-Konsilli Lokali biex jitella u proġetti ambientali permezz ta' diversi skemi. Vertikal l ġona vertikali ma' importanti għaxu ma' f'żoni urbani, allura posti ta' fejn jiexu il-familji maltin u għawċin jow jahdmu. Kif għedin rawnek f'kordin ma' la' zona industriali in ma' importanti kemm l estetika ma' la' il-kwalta ta' ħajja li il-maltin għawċin se' kollon fizz minn il-ġej, imma u koll għal-biodiversita element u konċetta ambjentali u u f'dan il żona partikolari ħaj servi u dan il-vertical green wall bħala sound barrier. il-ministru Silvio Xkembri refera studji differenti l kif metru kwadru ta' ġnien vertikali jassorbi madwar 2 kilogrammi u 300 gramma ta' diossidju tal-karbonju u jiproduċi madwar kilogramma u 700 gramma ta' ossidju fis sena Dawn huma ekwivalenti għal 28 ġraq fis-sena. Ukrajna xi ħaġa ambjentali li wkoll apparti li jasabiħa mill-lat estetiku tipproduċi wkoll ħafna ġit anke mill-aspett tossiġnu u anke li tassorbi wkoll li li jkunu għaddejjem mal-madwar. Allura dan l-kunċett li issa din naraw li ħanimplementaw aktar qudiem anke mill-aspett ta' indis. Mux da mux l-ewel u l-axħar proġett, imma dan ħatkun il-norma ta' kif u jgħati ħares proġetti u industrijali.